konferma kemm il-Partit Laburista għandu għaġla u kilba l-poter. Dan hekk kif l-eks Ministru Laburista George Vella waqt programm fuq l-istazzjon tar-Radju Laburista diġà beda jirreferi għal Joseph Muscat bħala Prim Ministru. Fuq l-istipendji, ma dan llum għandna dikjarazzjoni ċara u tonda minant il-Prim Ministru, minant Prim Ministru pratikament, minant il-Kap tal-Oppożizzjoni. Din dikjarazzjoni x'għandet waqt il-programm Bondi Plus li kienet jiddiskuti s-sitwazzjoni politika attwali. Waqt l-istess programm, id-deputat nazzjonalista Francis Zamidimek għalli l-aġir tal-Partit Laburista juri għaġla ta' Joseph Muscat u ta' madwaru biex jiksbu l-poter. U fakkar kif il-kriżi politika ta' Gvern Laburista damet sejrat minn xhur, iżda din id-darba l-Partit Laburista ressaq mozzjoni ta' sfiduċja f'temp ta' 8 ijiem. Biex jisleb paragun bejn l-għaġla tal-Partit Laburista llum u l-prudenza tal-Partit Nazzjonalista fl-1998, Francis Zamidimek fakkar kif dak iż-żmien il-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni issuġġerixxa biex il-Gvern joħloq kumitat parlamentari li minflok jifriża l-applikazzjoni għas-sħubija fl-Unjoni Ewropea jibqa' jinnegozja u mbagħad jiddeċiedi jidħol xi jew le la darba jingħalqu n-negozjati. Effettivament dan fisser li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet tatriq lil gvern ta' dak iż-żmien biex jibqa' jiggverna, dan fid-dawl ta' nuqqas taqbil tal-eks mexxej Laburista Domintov mal-politika barranija tal-Gvern ta' Alfred Sant. Żomm in-negozjati għaddejjin. Ejja nagħmlu kumitat bejnietna. Ejja neżaminaw x'ikun il-pakkett li jkun akkwistat għal Malta jekk Malta tiddeċiedi li tidħol fl-Unjoni Ewropea. U wara li tara l-pakkett tal-Unjoni Ewropea, jiġifieri wara negozjati, iddeċidi dikinhar. Mhux tifriża kollox, jiġifieri tagħti triq lil Alfred Sant bħala Prim Ministru biex jibqa' Prim Ministru. Dan minn barra l-fatt li l-baġit tal-1998 dan biex għadda 4 xhur u dan permezz tal-casting vote tal-Speaker. U fakkar kif anke meta eventwalment waqa' l-Gvern Laburista fl-1998, il-Prim Ministru Alfred Sant dan kważi xahar sakemm marant il-President biex ixolli il-Parlament u jsejjaħ elezzjoni. Dwar id-deputat Franco De Bono, Francis Zamidimek qal li l-ewwel dover ta' deputat u li jimxi mal-kelma li tal il min ivvutalu. U qal li deputat għandu l-libertà li jaġixxi kemm fl-istrutturi tal-partit kif ukoll fil-Parlament, iżda mhux b'azzjonijiet li jeddu li jwaqqgħu il-Gvern. L-ewwel 10 minuti tal-programm kienu allokati lil Francis Zamidimek fisem il-Partit Nazzjonalista bħala dritt ta' risposta għal programm preċedenti li fih kien mistieden Franco De Bono. Francis Zamidimek fakkar li kollox beda fis-6 ta' Jannar meta l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ħabbar il-xafil. Qabel dan id-deputat Franco De Bono ingħata l-ispazju kollu biex jaħdem. Fost oħrajn ingħata tmexxija tal-Kumitat tal-Kodifikazzjoni tal-Liġijiet, inħatar assistent parlamentari fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, ingħata tim ta' nies biex jaħdmu miegħu dwar liġi biex tirregola l-finanzjament tal-partiti politiċi. Il-liġi tippermetti d-dritt tal-avukat kienet attivata u iktar riċenti inqasam il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Francis Zamidimek qal li fis-6 ta' Jannar bir-reazzjoni tiegħu għar-rixafil għax ma sarx Ministru, id-deputat Franco De Bono ippreċipita s-sitwazzjoni kontra l-interess tiegħu stess u l-mandat li għandu.